Ma setax kien hemm jum aħjar biex kien inawgurat il-mafkar ta' Francesco Lapparelli u Ġilormu Kassar, l-arkitetti tal-Belt Valletta, dik li llum hija wirt dinji tal-UNESCO. Dan għax il-Prim Ministru kien mistieden jikxef il-monument fil-jum li kienet ippubblikata l-istrateġija għal-Belt Kapitali. Belt li anke minħabba l-avvenimenti li ġejjin l-attenzjoni fuqha hija waħda bla preċedent. Il-monument huwa tal-artist John Grima u sar fuq inizjattiva tal-Alfred Mizzi Foundation. Il-perit Edward Said tefa' dawl fuq x'jagħmel il-bini tal-belt daqshekk uniku u għalhekk il-ħila ta' dawn iż-żewġ arkitetti. Il-Belt Valletta hija mdawra minn ċirkwit ta' Suarez dambat il-bini li jimlija huwa fil-forma ta' gradilja. Dan il-bini jikkonsisti minn djar, knejjes u l-istituzzjonijiet kollha li kien hemm bżonn biex tkun tista' sservi ta' sede u l-belt kapitali ta' pajjiż. Il-perit Said għalilna kif Lapparelli kien mibgħut biex jaħdem għal kavallieri bħala rigal mill-Papa wara li rebħu l-assedju l-kbir kontra l-Misilmin. Ġilormu Kassar kompla fejn ħalla Lapparelli meta telaq. Kassar ntbatt l-Italja biex jistudja binjiet li kien hemm f'Ruma, f'Napli, diversi postijiet oħra, studja l-istil li kien hemm dak iż-żmien. Madana kollu l-bini tal-Belt Valletta huwa iktar sempliċi mill-istil Taljan minħabba li l-kavallieri kienu mafusin bil-ħin u bil-finanzi. Il-belt matul iż-żmien baqgħet tinbidel biex saret il-belt li nafuha llum, għalkemm xogħol Kassar jibqa' evidenti ħafna. Biex wieħed jieħu idea jista' l-ewwel iħares lej il-kapolavur tiegħu li l-Knisja ta' San Ġwan li minn barra ma nbidlet prattikament xejn. Ukoll jekk tara l-Berġa ta' Aragon dik hija l-unika berġa tista' tgħid illi wieħed u ieħor baqgħet kif ħalliha Ġilormu Kassar fil-bidu. Meta mistieden tal-Fondazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat saħa fuq l-importanza ta' riġenerazzjoni sħiħa tal-belt, proġetti li għalkemm mibdi taħt l-amministrazzjoni preċedenti ħaspinta tul dawn l-aħħar 3 snin għal il-Prim Ministru. Qal li f'din ir-riġenerazzjoni wieħed ma jistax jinsa l-periferiji ta' din il-belt li għandhom bżonn ukoll riġenerazzjoni soċjali. Għal-Belt Valletta issa reġa' ġej żmien eċitanti fejn fis-snin li ġejjin għajnejn l-Ewropa ser jerġgħu jkunu fuqha tul il-Presidenza kif ukoll fis-sentejn fejn il-belt se tkun il-belt kapitali għall-kultura.